Il-Prim Awla tal-Qorti Ċivili ppreżeduta mill-imħallef Mirjam Hejmen ċaħdet talba sabiex ikunu żvelati l-ismijiet tal-uffiċjali tas-servizzi segreti li waslu biex Jorgen Fenek jiġi interċettat fit-19 ta' Novembru tal-2019. L-avukati ta' Jorgen Fenek li huwa mixli b'kompliċità fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kienu għamlu din it-talba fid-daw tal-fatt li dak li għamlu s-servizzi segreti skont huma imur kontra dak permess mill-liġi. Din it-talba kienet miċħuda mill-qorti li qalet li ma tagħmilx differenza jekk jiġu żvelati l-ismijiet jew le minħabba li xorta Fenek ġie interċettat. Il-qorti ċaħdet talba wkoll min-naħa tal-avukat tal-Istat li jiġu preżentati fil-kawża l-akkużi ta' ħasil ta' flus fil-konfront ta' Jorgen Fenek. Din it-talba kienet sabet oġġezzjoni qawwija mid-difiża fejn l-avukat Merċiqa qal li Alla ħares jekk persuna tiġi miċħuda mill-libertà proviżorja minħabba każijiet oħra pendenti li jista' jkollha. Ix-xahar li għadda l-avukat tal-Istat Chris Soler kien spjega li l-akkużi ta' ħasil ta' flus kienu ħarġu fi stadju aktar tard u minn dakinhar l-hawn dwar l-akkużi ta' ħasil ta' flus Fenek kien ingħata l-pleġ. Dan seħħ fil-bidu ta' Novembru fuq deċiżjoni tal-Maġistrat Donatella Frendo de Mek. Madankollu Jorgen għadu jinżamm arrestat fuq il-każ tal-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia. L-avukat Merċiqa kien qal li l-proċeduri quddiem il-Qorti Ċivili fil-ġurisdizzjoni kostituzzjonali kienu intiżi propju biex jissalvagwardjaw id-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Quddiem l-imħallef Hejmen Jorgen Fenek qed jikkontesta iċ-ċaħda għal ħelsien mill-arrest mogħtija mill-Maġistrat Rachel Montebello li kienet ili semat il-kumpilazzjoni tal-evidenza. Għal Fenek qegħdin jidhru l-avukati Charles Merċiqa, Gianluca Caruana Karen u Marion Camilleri fil-waqt li l-avukat tal-Istat Chris Soler der għal prosekuzzjoni. Għal familja ta' Daphne Caruana Galizia qed jidhru l-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija.